L-ewwel fażi tax-xogħlijiet fil-Mużew Marittimu fil-Birgu se titlesta is-sena d-dieħla. Ix-xogħol jikkonsisti f'restawr, tindif, twaqqih, rikostruzzjoni u riabilitazzjoni fuq wara tal-mużew. Kif jitlestew dawn ix-xogħlijiet parti mill-Mużew Marittimu ser jinfetaħ mill-pubbliku. Fit-tieni fażi tal-proġett imbagħad se jkun hemm l-immodernizzar fl-ispazju li jospita l-mużew. Id-diżinjatur tal-Mużewijiet ta' Fama Internazzjonali Adrien Garder sien lil Heritage Malta f'din it-tieni fażi. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jwettaq inizjattivi li jħarsu l-preservazzjoni, ir-restawr u riabilitazzjoni tal-binja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonitz qal li dan il-proġett qiegħed isir minn fondi li ngħataw miż-Żona Ekonomika Ewropea mill-fondi Norveġiżi b'investiment aktar minn €1,700,000.